Bil-ħajja dejjem tola, 40,000 persuna f'Malta mhux qed jaslu sal-aħħar tax-xahar, filwaqt li familja minn kull tlieta ma taffordjax btala darba f'sena. Skont ċifri maħruġa mill-NSO, dawk il-persuni li kienu mċaħda minn affarijiet bażiċi fl-2018 kienu jammontaw għal 8.7%, dejta li maħduma skont kemm għandhom dħul bħala paga. Meta mqabbel mas-sena 2017, din ir-rata żdiedet bi kważi 1%. Dan ifisser li għall-ewwel darba mill-2013 kienna żieda f'dawk il-persuni li mhux qed ilaħqu mal-ħajja. Individwu jista' jitqies bħala persuna mċaħda minn affarijiet bażiċi jekk ma jkunx jista' jaffordja mill-anqas tlieta mid-9 oġġetti essenzjali fil-ħajja. Dawn inkludu ħlas ta' spejjeż mhux pjanati, btala ta' ġimgħa f'pajjiż ieħor, ikla li tinvolvi laħam jew ħut kull jumejn, sistema adekwata ta' sħana fid-dar, apparat domestiku bħal washing machine, set ta' televiżjoni, mobile u karozza, kif ukoll jkun jista' jħallas l-arretrati. 3% tal-popolazzjoni Maltija ma taffordjax mill-inqas 4 minn dawn id-9 oġġetti essenzjali. L-istatistika tal-NSO turi li aktar minn 10% tal-persuni li għandhom 17 il-sena jew anqas huma mċaħda minn affarijiet bażiċi. Dan filwaqt li 8.3% tal-persuni bejn 18 u l-65 sena, kif ukoll dawk li għandhom aktar minn 65 sena, jinsabu fl-istess sitwazzjoni. Minn dan l-isħarriġ ħareġ illi aktar minn 30% tal-popolazzjoni qalu li l-familja tagħhom ma setax taffordja li tħallas għal ġimgħa btala annwali bot mid-dar. Barra minn hekk 13.9% qalu li ma jaffordjawx spiża mhux mistennija ta' madwar 675 euro u aktar. Min-naħa l-oħra 8.1% sostnew li kienu blura fi ħlasijiet ta' kera u kontijiet fost l-oħrajn. Ironikament din l-istatistika ħarġet eżatt fil-ġurnata li fiha l-Gvern ipprova jiftaħar li naqqas il-faqar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija ilu xhur sħaħ isostni li jekk Gvern Laburista mhux se jammetti li għandna problema ta' faqar f'pajjiżna, allura l-problema żgur li mhux se tissolva. Adrian Dalija qed jibqa' jinsisti li kull individwu għandu dritt għal ħajja diċenti.